F'ġimgħa li rat aħbarijiet pożittivi u rekord għas-settur turistiku ta' pajjiżna, il-Prim Ministru fakkar fir-realtà tal-passat riċenti li l-kol konna qed ngħixu fil-pandemija, meta sa ftit aktar minn sena ilu konna għadna bil-miżuri protettivi tas-saħħa. F'intervista fuq One Radio, Dr. Abela nnota l-irkupru ekonomiku tant aċċelerat li pajjiżna jesperjenza f'qasir żmien, anki jekk kontra x-xewqat ta' min ried kapital partiġjan politiku minn dan l-episodju ukoll. Il-Prim Ministru elenka diversi investimenti li qed jagħmel il-Gvern f'kull settur biex it-turist jibqa' jażel lil Malta. Bħala Gvern se nibqgħu ninvestu fis-settur, ma ninvestu mhux biss fl-infrastruttura, dik hija kruċjali, ma fuq kollox fil-preservazzjoni tal-prodott Malta u Għawdex. Fit-tmiem ġimgħa li matula żar xogħlijiet multimiljonarji fl-iskejjel, il-Prim Ministru tkellem ukoll dwar l-investimenti fis-settur edukattiv li jmorru lil hinn minn dawk infrastrutturali. L-inizjattivi biex nirreżistu fenomenu li huwa wieħed ikraħ, l-early school leaving, jiġifieri li dak li jkun jitlaq b'mod bikri mill-iskola u ma jieħux il-proċess edukattiv fis-sħiħ tiegħu. U nemmen li dan hija xi ħaġa li kellna suċċess li niġġieldu kontra dan il-fenomenu, ma rridu naħdmu iktar. Għaliex? Biex inkomplu nħarġu l-istudenti tagħna nagħtuhom l-aqwa formazzjoni edukattiva biex niżguraw illi l-aqwa opportunitajiet li qed toħloq l-ekonomija tagħna jinħatfu mill-istudenti Għawċin u Maltin. Dwar l-iskema tal-Green Bonds tal-Korporazzjoni għas-Servizzi tal-Ilma, il-Prim Ministru esprima sodisfazzjon għal mod kif ftit sigħat inħatfu min-nies li lesti jwiġbu għal din it-trasformazzjoni ambjentali li qed issir. Il-fatt li nħatfu b'mod daqstant malajr mill-poplu tagħna turi l-ewwel nett il-fiduċja illi hemm f'pajjiżna. Turi kemm meta tagħti direzzjoni strateġika ċara il-poplu jassimila u jagħmilha tiegħu, u mbagħad taraw ukoll il-fatt li il-poplu għandu dik il-qagħda finanzjarja b'saħħitha li jista' jinvesti f'bonds ta' din il-kwalità u li minn dan l-investiment ikollu return li huwa wieħed tajjeb għax dal-bonds jagħtu return ta' 4.25% li jiġifieri għandek return li huwa wieħed b'saħħtu. Fl-intervista li Prim Ministru semma wkoll inkjesti fil-każ tal-mewt ta' Jean Paul Sofija u saħaq li l-aktar fattur importanti jibqa' it-trasparenza. Trasparenza għalija li ma hemm ebda ħabi għalija tibqa' fundamentali. Hija xi ħaġa li nemmen ħafna fiha, nemmen li bħala stat għandna l-obbligu li f'kull settur li qed nitkellmu dwaru nippreservawha u nemmen għalhekk li hija letteralment ewlenija f'kull deċiżjoni li rridu nieħdu. Il-Prim Ministru saħaq ukoll li d-disciplina u r-rispett għandhom ikunu ċentrali fil-ħidma tal-Gvern. Żgur li min josserva li mandu qatt iħossu li huwa żvantaġġat fil-konfront ta' min jażel li ma josservax il-liġijiet tagħna, din hija żgur xi ħaġa li ma rridux u xi ħaġa li ma nistgħux nippermettu illi ssir.